Minflok bil-politiċi is-seduta tal-ġimgħa fil-Parlament tmexxiet minn studenti minn diversi skejjel tal-Gvern u tal-Knisja li proponew diversi idejat sabiex jitħares l-ambjent, l-iżvilupp sostenibbli, il-kwalità tal-ħajja, trasformazzjoni diġitali u l-ġustizzja soċjali. Ikun hemm iktar infurzar li kull blokk ta' appartament kollha bir biex aħna naħlu inqas ilma. Iż-żoni ċentrali bħal Taslima, San Ġiljan għandhom ikun hemm ħlas għal parkeġġ u l-pjazzett tal-ħula għandhom jingħataw lura liċ-ċittadina anke għal xi ftit ħin mill-ġurnata. Meta hemm xi binijiet qodma li huma fejn xulxin li ilhom minn 40 sena ħadd ma jużawhom, minflok inwaqqawhom ngħinu biex nirrestawrhom ħalli minflok noqogħdu nibnu u nġemmlu kullimkien. Nistgħu jkollnu iktar spazju għal ħdura. L-iskola tagħna bħalissa talbet permess biex l-art abbandonata fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex tintuża bħala community gardens fejn l-istudenti u familji tagħhom jistgħu jużaw l-art u jkabru l-xejjex. Dis-seduta speċjali mill-istudenti li jipparteċipaw fil-programm tal-Ekoskola saret fil-Ġimgħa Ewropea għaż-żgħażagħ. Liza Aquilina mill-Kullett San Luigi ppreżentat lista ta' rakkomandazzjonijiet lil kandidati l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew taż-żewġ partiti ewlenin. Fuq livell Ewropew qed nipproponu li ovvjament jitnaqqas it-tniġġis li jiġi protuġut kull pajjiż tal-Ewropa, dan għaliex ovvjament qed jikkawża problemi fl-ambjent tagħna. Ukoll nippruvaw inżidu u ntewbu l-biodiversità li għandna fil-pajjiżi għax ovvjament aħna speċjalment f'Malta li huwa pajjiż żgħir, il-pjanti li huma indiġeni għal pajjiżna huma f'pajjiżna biss. Allura huwa importanti li dawn nieħdu ħsiebhom. Il-programm Ekoskola tniedda minn Nature Trust fl-2002. Felluq l-20 sena mindu l-fażi finali tal-Ekoskola bdiet issir fil-Parlament, il-President ta' Nature Trust Malta Vince Attard qal li f'din l-elezzjoni spikkat il-viżjoni tal-istudenti li ħallu pajjiż aħjar għal min ġej warahom. Studenti jitkellmu u ta' importanza għal l-affarijiet li rridu naraw fil-futur. Ovvjament it-tibdil fil-klima kienet xi ħaġa li wkoll telat fuq l-aġenda minħabba li di xi ħaġa li huma timmissu magħha reali u naħseb li ma baqax ħafna żmien allura huma bħala tfal li fil-futur se jkollhom il-problemi tagħna għandhom ħassew li għandhom itelgħu qudiem il-Parlament biex jiġu konsidrati. F'indirizz l-istudenti, il-Prim Ministru u l-kap tal-Oppożizzjoni qalu l-istudenti għandhom ikunu l-aġenti tal-bidla li twassal għal titjib tal-kwalità tal-ħajja waqt li appellaw l-istudenti sabiex ikomplu joħorġu bis-soluzzjonijiet li ħarsu il-ġid komuni, tennew illi huma għandu jibqa' jkollhom sem attiv fit-tfassil tal-politika. Id-Deputat Speaker tal-Parlament David Aġus irrefera għal qagħda preżenti tad-dinja u qal li apparti il-konflitti mxerdin mad-dinja kollha, l-effetti tat-tibdil fil-klima tjolqtu ħażin l-iżvilupp tal-bniedem. Hawnhekk tkellem dwar il-bżonn li jkun hemm id-deċiżjonijiet meħtieġa sabiex jitħares l-ambjent għal ġenerazzjonijiet tal-ġejjieni.